Skillspace, dan huwa ċentru f'Taslima li nfetaħ wara investiment ta' 750,000 euro u li se jkun qed joffri programmi varji u attrajenti għal persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom, fejn l-enfasi kollha se tkun fuq l-abbiltà. Il-post qed ikun deskritt bħala ħolma li saret realtà u għall-Gvern huwa twettiq ta' miżura oħra tal-baġit. Iċ-ċentru għal matul il-jum jinsab fil-qalba ta' Taslima u huwa mgħammar bil-faċilitajiet kollha. Minn kċina għal kamra tas-sodda u kamra b'sufan biex wieħed iħossu komdu daqs meta f'daru. Elaine Gallia, Services Manager tal-Aġenzija Support, spjegat kif lan huwa li f'dan iċ-ċentru persuni b'diżabilità jitalmu jgħixu ħajja indipendenti. Il-klient ħajtgħallem anke kif jagħmel il-pożati, eċetera, ġifri ħajtgħallem anke kif jissettja l-mejda u apparti li hija xi ħaġa ġdida wkoll, kunċett ġdid, apparti li ħajkollu l-support worker jgħinu biex jitgħallem dawn l-affarijiet dawn l-skills, għandna anke interactive whiteboard biex għamilna t-tagħlim iktar aċċessibbli. Fost l-ewwel klijenti ta' dan iċ-ċentru hemm Lien Seguna. I u Omma Rose baqgħu impressjonati bil-kunċett ta' dan il-proġett. Nkun aktar ibetenti. Jalla nikobli nitlija. Nikobli nitalamiet. Posta bih, joġbu. Il-post għaw, il-lebiħ għaw, ħafna. Kellum, ħafna. Għax per eżempju li jen kienet għaw wara l-wardija ħadet kors ta' shelter job employment. Unbat minn Settembru law id-dar, u d-dejqet id-dar. Ġibna l-lakinaw. Fl-inaugurazzjoni ta' dan iċ-ċentru, is-Segretarju Parlamentari għal Persuni b'Diżabilità Justin Caruana deret sodisfatta immens bil-proġett lest. Tennit li bil-fatti il-Gvern qed jgħin lill-familji ta' persuni b'diżabilità itaffu ftit mill-problemi li affaċċjaw. U ħajkun mudell għal ċentri oħrajn, ċentri eżistenti ser ikunu wkoll jimxu fuq dan il-mudell u ovvjament ċentri ġodda wkoll ser ikunu qed jibnu fuq dan. Dan huwa r-raba' ċentru ta' matul il-jum li nfetaħ għal persuni b'diżabilità mill-Gvern f'dawn l-aħħar 4 snin. Fi Skillspace se jsir ukoll taħriġ għal madwar 150 persuna fosthom carers u qraba ta' persuni b'diżabilità.